Fil-eżortazzjoni apostolika Evangelii Gaudium, il-Papa Franġisku jitkellem fost l-oħrajn fuq it-tentazzjonijiet li jista' jkollhom l-operaturi pastorali. Jiġifieri dawn kollha li b'xi mod jew ieħor qegħdin jaħdmu jagħtu s-sem tagħhom fil-ħajja tal-Knisja. U tentazzjoni li jsemmi hija li jitilfu il-ħeġġa missjonarja. U jgħid fost l-oħrajn isemmi 3 punti għaliex jistgħu jitilfu dil-ħeġġa missjonarja. Jgħid minħabba l-individwaliżmu, minħabba kriżi tal-identità u minħabba il-bruda. L-ewwel nett l-individwaliżmu, ġifieri dawn jista' jkun illi min qed jaħdem fil-Knisja jaħdem mhux biss għal rasu, imma jfittex fil-fatt lilu nnifsu. Flok li jagħti servizzu li jaqdi jkun qed ifittex lilu nnifsu f'dak li jagħmel. U għalhekk din hija tentazzjoni li wieħed irid joqgħod attent minnha għax jispiċċa lura jagħmel dak li jogħġbu fil-ħin li jogħġbu ma' min jogħġbu, jaħdem kif iħoss li għandu jaħdem imma mhux fejn meħtieġ u fejn l-iktar ta' sewi bajnuna lin-nies li qed jaqdi. Isemmi il-kriżi tal-identità xi tfisser din, jiġifieri jgħid il-Papa jgħid li diversi nsara minħabba il-nies ta' madwarhom u l-kultura ta' madwarhom jibdew jagħmlu ħafna mistoqsijiet, jgħidu issa jiena mhux se nuri li jien nisrani jew li jien nisranija. Jekk nuri ma nġibx ħafna reazzjonijiet, mhux aħjar naħbi allura l-identità tiegħi. U allura din tista' tkun ta' tfixkil għax il-bniedem iġġalu ma jaħdimx verament bil-qalb, isu postijiet juri li hu nisrani, pereżempju ġol Knisja, jew f'xi purċissjoni, jew f'xi okkażjoni reliġjuża u barra, pereżempju fil-post tax-xogħol, jew meta jitkellem ma' xi ħadd barra, isu jaħbi. Din il-kriżi tal-identità li jsemmi l-Papa, ġifieri jisek inti sens ta' inferjorità, tħossok jisek inqas minn ħadd ieħor għax m'intix bħal ħadd ieħor u allura tipprova taħbi dak li inti. U din ma ġġibx ferħ anzi ġġib ħafna kultant anki dwejja fl-istess xogħol li tagħmel għax qatt ma tista' tagħmel tassew xogħol bil-qalb jekk f'mumenti minnhom trid taħbi flok turi dak li temmen fih. U jsemmi mbagħad ukoll il-bruda u jgħid li din tista' twassal għal u jsemmi relattivizmu prattiku jsejjaħlu, jiġifieri mhux f'dottrina imma fil-prattika jgħid pereżempju tgħix isu Alla ma jeżistix. Tagħmel deċiżjonijiet ishom il-foqra ma jeżistux. Toħlom fi proġetti ishom l-oħrajn ma jeżistux. Jew ma taħsibx biżżejjed f'min il-min trid twassal l-aħbar it-tajba. Għalhekk dawn huma 3 tentazzjonijiet li jistgħu itelfuna mill-ħeġġa missjonarja. Jiġifieri tgħid l-individwaliżmu, il-kriżi tal-identità u il-bruda, il-nuqqas ta' ħeġġa fil-ħidma. Tajjeb illi aħna jgħid il-Papa neżaminaw lil nfusna fuq dan biex nitolbu lill-Ispirtu ta' Alla ma jħallinix nitilfu il-ħeġġa missjonarja.